Inselmilkom. Illum il-ħamis 6 ta' Mejju nilqakom għal qudiesa u r-Rożarju immexxija minn Dunant Fitzpatrick li ġie ordinat saċerdot 9 snin ilu. Kemm sar ħaġa rari li jkollna l-ferħ minkejja tant affarijiet li għandna madwarna. Fl-Evanġelju tal-lum Ġesu jurina li l-ferħ jitnissel fina jekk aħna nfittxu li nibqgħu fl-imħabba tiegħu. Fl-isem tal-Missier, tal-Iben, tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-mulej ma'kom. Miegħek ukoll. Nilqawkom merbal dan il-moment tal-Ewkaristija tislima speċjali lill-morda lill-anzjani tagħna fid-djar, fil-homes, fl-isptarijiet. Ejjew ninaqdu biex infaħru lill-Alla permezz ta' din l-Ewkaristija fil-waqt li narfu n-nuqqasijiet tagħna u nindmu minnhom biex niċċelebraw flimkien dawn il-misteri qaddisa. Inti li għaddejt minn fostna tagħmel il-ġid u tfarraġ u taħfer lil kulħadd, mulej ħniena. Mulej ħniena. Inti li ma tridx il-mewt tal-midneb imma li jindem u jgħix, Kristu ħniena. Kristu ħniena. Inti li dejjem tofri lilek innifsek lill-missier b'sagrifiċċju għall-fidwa tagħna, mulej ħniena. Mulej ħniena. Ħajħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubitna u jwassalna fil-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. O Alla, bil-grazzja tiegħek aħna minn ħżiena insiru tajbin u minn imsejkna insiru ħinja. Wettaq fina l-emir u d-doni tiegħek biex kull min jikseb il-ġustifikazzjoni bil-fidi ma tonqsu qatt il-qawwa imma jibqa' sħiħ sal-aħħar. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien, wara diskussjoni twila, Pietru qam u qalilhom: Ħuti, intom tafu li sa mill-ewwel jiem Alla għażilni minn fostkom biex minn fommi l-pagani jisimgħu il-kelma tal-Evanġelu jemmnu. U dan xedu Alla li jara fil-qlub billi tom l-Ispiritu Santu bħalma taħlilna. Ma għamel ebda għażla bejna u bejnhom, imma saffihom qalbhom bil-fidi. Mela issa għaliex iġġarbu lil Alla billi tridu tqegħdu fuqhom id-dixxib li madmad li la missierietna u lanqas aħna ma flaħna nerfgħuh. Wara kollox aħna nemmnu li bħalhom aħna nsalvaw permezz tal-grazzja tal-Mulej Ġesu. Imbagħad waqa' skiet fuq il-ġemgħa kollha u qagħdu jisimgħu lil Barnaba u lil Pawlu jirrakkuntaw kemm sinjali u mirakli Alla kien għamel permezz tagħhom fost il-pagani. Meta waqfu huma qam ġagbu u qal: Ħuti, isimgħuni, x'mun qalilna kif Alla sa mill-bidu ħaseb biex jiġbor minn fost il-pagani poplu li jkun tiegħu. Ma dan jaqbel il-kliem il-profeti kif hemm miktub. Wara dan nerġa' niġi u nibni d-dar ta' David li ġarfet, nerġa' ntella l-ħerba tagħha u nwaqqafha mill-ġdid biex ifittxu l-mulej il-bqija tal-bnedmin u l-ġnus kollha li fuqhom issejjaħ ismi jgħid il-mulej li jaraf dan kollu sa mill-qedem. Għalhekk jien ngħid li mhux ta' min idejjaqhom lill-pagani li jikkonvertu lejn Alla. Biss nikdbulhom biex jitbedu mill-ikel imniġġes bl-idoli u miż-żwieġ ħażin mill-laħam tal-annimali fgati u mid-demm. Għaliex sa mill-ewwel żminijiet
kien hemm f'kull belt min ixandar il-liġi ta' Mosè u jaqra fis-sinagogi kull nhar ta' Sibt. Il-kelma tal-mulej. Salm responsorjali. Xandru fost il-popli kollha l-ġubijiet tal-mulej. Xandru fost il-popli kollha l-ġubijiet tal-mulej. Għannu lil-mulej għanja ġdida. Għannu lil-mulej fl-art kollha. Għannu lil-mulej birku ismu. Xandru fost il-popli kollha l-ġubijiet tal-mulej. Ħabbru minn jum għal ieħor is-salvazzjoni tiegħu. Xandru fost il-ġnus is-sebħ tiegħu. Fost il-popli kollha l-ġubijiet tiegħu. Xandru fost il-popli kollha l-ġubijiet tal-mulej. Ejdu fost il-ġnus, il-mulej saltan, u jżomm sħiħa d-dinja biex qatt ma titħarrek, u li jġudika il-popli bis-sewwa. Xandru fost il-popli kollha l-ġubijiet tal-mulej. In-naċ tiegħi jisimgħu leħni jgħid il-mulej u jien narafhom u huma jimxu warajja. Il-mulej ma'kom. Miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Glorja lilek, mulej. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: kif ħabbni missieri, hekk ħabbejtkom jiena. Ibqgħu fl-imħabba tiegħi. Jekk tħarsu l-kmandamenti tiegħi, intom tibqgħu f'imħabbti. Kif jiena ħarist il-kmandamenti ta' missieri u qiegħed f'imħabbtu. Qedtilkom dan biex il-ferħ tiegħi jkun fikom u biex il-ferħ tagħkom ikun sħiħ. Il-kelma tal-mulej. Ifħir lilek Kristu. Tirrakkonta ġrajja li kien hemm tifla li marret fuq missiera u qaltlu inti kemm titħallas bis-sija. U l-missier irrabja u beda jgħidilha mhux kollox għandek, mhux kull ma tlabtni xtrajtlek, ma nħallik nieqsa minn xejn. U t-tifla reġgħet qaltlu kemm taqla fis-sija. U l-missier baqa' ma rridx jgħidilha, t-tifla baqgħet tinsisti ta' tifla li u fl-aħħar qallha kemm kellu rata fis-sija. U t-tifla marret tiġri fil-kamra tagħha, ħarġet il-karus, għoddit il-flus u rat li kellha kemm jaqla f'sija missiera. U marret ta' tomlu u qaltlu għada hija sija qabel mix-xogħol għax jiena nħobbok u nixtieq ingawdik. Fl-Evanġelju tal-lum Ġesu jikkmandana biex inħobbu lil xulxin aktar huwa l-uniku kmandament li dejjem enfasizza fuqu Ġesu, l-imħabba, is-servizz, għax il-missier ħabna wkoll. Għalhekk fl-Evanġelju rajna kif ħabni missieri, hekk ħabbejtkom jien, ibqgħu fl-imħabba tiegħi. Iħobbna għax il-missier ħabna b'imħabba kbira, imħabba mhux ikkundizzjonata. U nixtieq nagħmel 3 ħsibijiet qosra fuq it-3 sentenzi fl-Evanġelju tal-lum. Kif ħabni missieri. Alla l-missier li jħobbna b'imħabba personali, imħabba disinteressata. Anka jekk nesperjenzaw provi, anka jekk nesperjenzaw diffikultajiet, anka jekk nesperjenzaw mumenti jibsa, l-imħabba tal-missier tibqa' hemmhekk. Hija imħabba li ma titbiddilx, hija imħabba li tfejjaq il-qlub, hija imħabba li tistedinna biex inħobbu bl-istess imħabba, imħabba li waslitu sal-mewt tas-salib. L-imħabba mhijiex dejjem faċli, b'mod speċjali li tħobb lil min ma jħobbokx,
lil min ma jirrispettakx, il min forsi jagħmillek ħajtek miżerja. Imma Ġesu mhux hekk għamel u aħna mhux warajh mixin. It-tieni sentenza ibqgħu fl-imħabba tiegħi. Il-għaqda ma' Ġesu, l-komunjoni ma' Ġesu hija xi ħaġa importanti ħafna. Mingħajri ma tistgħu tagħmlu xejn. L-imħabba tagħna hija mħabba differenti minn tagħna. Aħna fl-imħabba tagħna nbagħtu bit-temperament, nbagħtu bl-empatija, bis-simpatija. Aħna l-imħabba tagħna mhix imħabba konsistenti. L-imħabba tagħna hija mħabba konsistenti u kontinwa minkejja d-dnub tagħna, minkejja d-djufija tagħna. Forsi taħdejk tqabbiżilek, forsi ta' fuqek jagħmililek jibsa. Imma ma nistgħux impattuha. Ibqgħu fl-imħabba tiegħi. Danu li nikmandakom jgħidilna Ġesu li nħobbu lil xulxin. L-imħabba tagħna tiddependi iva mill-burdati, mill-feelings, mill-fallimenti. L-imħabba tagħna li ma titbiddilx li jinbidel biss huwa jiena kemm inkun miftuħa l-imħabba ta' Alla li nħallih iħobbni. Alla li dejjem jistennina biex iħobbna lura. Nibqgħu fl-imħabba tiegħu meta l-imħabba tagħna tkun tiddependi iktar mill-imħabba tiegħu. Nibqgħu fl-imħabba tiegħu ifisser li ngħixu b'attitudni ta' gratitudni, attitudni ta' ringrazzjament, attitudni ta' apprezzament għal dak kollu li hemm fil-ħajja tagħna. U l-aħħar sentenza biex il-ferħ tagħkom ikun sħiħ. Ħafna drabi jista' jkun li nħarsu lejn il-kmandamenti bħala dawk li jirristrenġuna, imma l-kmandamenti qegħdin hemmhekk biex narfu din l-imħabba. L-ubidjenza ta' Ġesu lejn Alla missieru kienet immotivata biss minn din l-imħabba. L-ubidjenza tagħna lejn Alla hija affermazzjoni awtentika ta' dak li Alla sejħinna biex inkunu uliedu. Ejjew nitolbu lil Mulej li jagħtina l-għajnuna biex il-ferħ tagħna ikun sħiħ. Mhux ferħ kwalunkwe, imma l-ferħ li jagħtiju, il-ferħ li jibqa' għall-ħajja ta' dejjem. Imħenġin u mqanqlin minn din l-imħabba tagħna, ejjew nresqu it-talb tagħna, nitolbu l-Mulej għall-Papa, għall-isqfijiet tagħna, għall-isqfijiet tad-dinja kollha, għas-saċerdoti għal dawk kollha li f'idejhom hija mħallija x-xandir tal-bxara tajba. Ejna lkoll Mulej biex inwasslu din l-imħabba tiegħek lil dawk kollha li tlaqqana magħhom. Nitolbu. Nitolbu għal dawk kollha li għandhom xi responsabilità fil-ħajja, fix-xogħol, fil-familji, fil-pajjiżi. Ejnhom Mulej biex ir-responsabilità tagħhom tkun immotivata minn din l-imħabba lejk u lejn xulxin. Nitolbu. Isma'na, nitolbuk Mulej. Nitolbu għall-anzjani u għall-morda tagħna, ejnhom Mulej f'dan il-mumenti partikulari, ejnhom biex ma jaqtgħux qalbhom, imma jibqgħu jħarsu lejk bħala l-missier li tieħu ħsieb ta' wliedek. Nitolbu. Isma'na, nitolbuk Mulej. Nitolbu għal dawk kollha li temmew il-vjaġġ tagħhom f'din il-ħajja, ilqagħhom missier fid-dar tiegħek fis-sema. Nitolbu. Isma'na, nitolbuk Mulej. Fil-qalb tagħna jew nagħmlu it-talba tagħna. Il-qamu lej it-talb u x-xewqat li ressaqnilek. Il-qamu lej it-talb li hemm fil-qalb tagħna. Għatina l-għajnuna biex inħobbu tassew lilek u nħobbu lil xulxin biex il-ferħ tagħna ikun sħiħ u għal dejjem. Bi Kristu Sidna. Amen.
Itolbu Ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla il-Missier li jista' kollox. Il-għamlu lej minn dejk il-sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu, għat-tiġijiet tagħna u għall-Knisja mqazza kollha tiegħu. U Alla b'dan is-sagrifiċċju qaddis li sejrin inġeddu, inti ressaqtna lejk u tajtna sem in-natura tiegħek Alla wieħed u loli. Għamel li permezz ta' ħajja tajba niksbu l-verità li inti għarraftna bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom. Miegħek ukoll. Nerfaw lubna l-fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xira. Sewwa u xieraq tas-sew mulej tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem nistqarru l-glorja tiegħek iżda b'ferħ akbar inxandruha f'dan iż-żmien li fih ġie sagrifikat Kristu il-ħaruf tal-għid tagħna. Bih u li tiddawl jitwildu għal ħajja ta' dejjem. Bih il-bibien tas-saltna tas-sema jinfetħu għal fidili għax il-mewt tiegħu erdet il-mewt tagħna u bil-qawmin tiegħu qomna l-koll għal ħajja ġdida. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-għid imxerret ma' kull imkien fid-dinja, il-bnedmin kollha jimtlew bilena u l-qawwiet tas-sema mas-setat tal-anġli jinżġulek innu ta' glorja u bla qiegħda itennulek Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-semawit u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fil-għoli tas-semawit, imbierek minn ġej fis-sem il-mulej, osanna fil-għoli tas-semawit. Qaddis, tassew int mulej inti l-għajn ta' kull qdusija, qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex minn rajħi bati, ħalħob sratt il-ħajr qasam tali d-dixxipli tiegħu qal, ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kollu għalik laħal kalċi, reġarat il-ħajr, tali d-dixxipli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu l-koll. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubit. Għamlu dan b'tifkira tiegħek. Danu il-misteru tal-fidi. Inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ għawmin tiegħek, nistennew sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U nraddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed li inna li nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Saħħaħa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-isqof tagħna Charles, mal-isqof Joe li qed jgħinu, mal-isfijiet mas-saċerdoti, mad-djakni, mal-poplu tiegħek kollu. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmin, ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni mqazza l-Om Alla Marija, mar-raġel tagħha San Ġusepp, mal-Appostli u l-Qaddissin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja, għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew bħala wlied fiduċja fil-missier tagħna tas-sema, nitolbu t-talba li għallimna Ġesu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna.
missierna li inti fis-semawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru l-nuħati għalina. La daħħalniex Nix fit-tiġrib, iżdeħlisna mid-deni. mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull biża, eħlisna minn kull deni. Għatina fit-tjieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fiż-żmienna biex inkunu ħielsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwit. Aħna u nistennew nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apposti tiegħek inħallilkom islim nagħtikom islim tiegħi. La tħares xnejn nubietna żaħares lej il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu laqda li inti trid fiha, inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu Ġesu l-ħaruf talla. Danu Ġesu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħen jindawk li huma mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jisqolix tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Iqaf bit-tjieba mal-poplu tiegħek mulej biex kif arraftu l-misteri tas-sema, hekk ukoll tbedu mill-modi tiegħu u timlih b'ħajja ġdida
bi Kristu sidna. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen. Imbirku lill-mulej. Nroddu ħajri lil Alla. Isem tal-Missier, tal-Iben, tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tana, isma tal-talb tana, eħlesejna u wieqaf magħna. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien Bidu saw dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima Rina li inti jomna għalik isma tal-talb tana. Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrinna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern. U l-ġenna l-rbiħ kollha speċjalment dawk li aktar jeħtieġu l-ħnina tiegħek. L-ewwel misteru tad-dawl meta Sidna Ġesu Kristu tgħammed fix-xmara Ġordan. Missierna li inti fis-smewwiet titqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema jgda fl-art. Obżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina. U la daħannix fit-tiġrib, izdeħlisna mid-deni, Amen. Nima lik Marija bil-grazzja mimnija l-mulej miegħek imbirek inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, istaw fis-sija tal-mewtana, Amen. Snima lik Marija bil-grazzja mimnija l-mulej miegħek imbirek inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, istaw fis-sija tal-mewtana, Amen. Nima lik Marija bil-grazzja mimnija l-mulej miegħek imbirek inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, istaw fis-sija tal-mewtana, Amen. Nima lik Marija bil-grazzja mimnija l-mulej miegħek imbirek inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, istaw fis-sija tal-mewtana, Amen. Nima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirek inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, istaw fis-sija tal-mewtana, Amen. Nima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirek inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, istaw fis-sija tal-mewtana, Amen. Nima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirek inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, istaw fis-sija tal-mewtana, Amen. Nima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirek inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, istaw fis-sija tal-mewtana, Amen. Nima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirek inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, istaw fis-sija tal-mewtana, Amen. Nima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirek inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, istaw fis-sija tal-mewtana, Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issaw dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem, Amen. Marija Santissima Rina li inti jomna għalik isma talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrinna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-rbiħ kollha speċjalment lil dawk li aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. It-tieni misteru tad-dawl, meta Sidna Ġesu Kristu wara minnu fit-tieġ ta' Kana. Missierna li inti fis-smewwiet titqaddes ismek tiġi saltnatek,
ikun li trid inti fis-sema jikda fl-art. وبزنة كل يوم أعطينا اللوم أغفرنا دبيتنا بحال ما نغفر للمنوحات علينا ولا تدخلنيش في التجريب ازدحلسنا من الدني آمين. Dim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kim birkinti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم ملا اطلب علينا متنبين issa u fis-sija tal-mewtana آمين. Dim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kim birkinti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم ملا اطلب علينا متنبين issa u fis-sija tal-mewtana آمين. Dim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kim birkinti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم ملا اطلب علينا متنبين issa u fis-sija tal-mewtana آمين. Dim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kim birkinti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم ملا اطلب علينا متنبين issa u fis-sija tal-mewtana آمين. Dim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kim birkinti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم ملا اطلب علينا متنبين issa u fis-sija tal-mewtana آمين. Dim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kim birkinti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم ملا اطلب علينا متنبين issa u fis-sija tal-mewtana آمين. Dim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kim birkinti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم ملا اطلب علينا متنبين issa u fis-sija tal-mewtana آمين. Dim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kim birkinti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم ملا اطلب علينا متنبين issa u fis-sija tal-mewtana آمين. Dim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kim birkinti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم ملا اطلب علينا متنبين issa u fis-sija tal-mewtana آمين. Snim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kim birkinti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم ملا اطلب علينا متنبين issa u fis-sija tal-mewtana آمين. Glorja lill-Missieru, lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem Amen. Marija Santissima, orina li inti jomna liki l-qattal btana, Ġesu twilet għalina biex ikun liben tiegħek bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrinna dnubitna, eħlisna min-nar tal-infern, u l-ġenna li rubieħ kollha speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. It-tielet misteru tad-dawl, meta Sidna Ġesu Kristu ħabbar is-saltna ta' Alla u sejjaħ għall-indiema. Missierna li inti fis-smewit tqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid inti fis-sema jikda fl-art. وبزنة كل يوم أعطينا اللوم أغفرنا دبيتنا بحال ما نغفر للمنوحات علينا ولا تدخلنيش في التجريب ازدحلسنا من الدني آمين. Dim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kim birkinti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم ملا اطلب علينا متنبين issa u fis-sija tal-mewtana آمين. Dim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kim birkinti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم ملا اطلب علينا متنبين issa u fis-sija tal-mewtana آمين. Dim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kim birkinti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم ملا اطلب علينا متنبين issa u fis-sija tal-mewtana آمين. Dim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kim birkinti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم ملا اطلب علينا متنبين issa u fis-sija tal-mewtana آمين. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kim birkinti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم ملا اطلب علينا متنبين issa u fis-sija tal-mewtana آمين. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kim birkinti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم ملا اطلب علينا متنبين issa u fis-sija tal-mewtana آمين. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kim birkinti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم ملا اطلب علينا متنبين issa u fis-sija tal-mewtana آمين. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kim birkinti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم ملا اطلب علينا متنبين issa u fis-sija tal-mewtana آمين. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kim birkinti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم ملا اطلب علينا متنبين issa u fis-sija tal-mewtana آمين. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kim birkinti fost in-nisa,
imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima Marina li inti jomna għalik il-qattalb tagħna, Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrinna dnubietna, ħlisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-rwieħ kollha speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Ir-raba' misteru tad-dawl, meta Sidna Ġesu Kristu tbiddel quddiem l-apostli fuq il-muntanja Tabor. Missierna li inti fis-smawiet titqaddes ismek li ġie saltnatek, ikun li tritint kif is-sema jgda fl-ard. Obżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna d-dubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Nim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija imbirek inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Nim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija imbirek inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Nim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija imbirek inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Snim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija imbirek inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Nim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija imbirek inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Nim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija imbirek inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Nim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija imbirek inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Nim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija imbirek inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Nim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija imbirek inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Snim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija imbirek inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima Marina li inti jomna għalik jisma' t-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u rrid ikun iben tiegħek bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrinna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-rwieħ kollha speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Il-ħames u l-aħħar misteru tad-dawl, meta Sidna Ġesu Kristu waqqaf l-Ewkaristija, it-tifkira tal-misteru tal-Għid. Missierna li inti fis-smawiet titqaddes ismek li ġie saltnatek, ikun li tritint kif is-sema jgda fl-ard. Obżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna d-dubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Nim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija imbirek inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Nim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija imbirek inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Nim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija imbirek inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Nim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija imbirek inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Nim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija imbirek inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Snim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija imbirek inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Snim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija imbirek inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Nim għalik Marija bil-grazzja mimnija l-mulej miegħek, imbirek inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Nim għalik Marija bil-grazzja mimnija l-mulej miegħek, imbirek inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Nim għalik Marija bil-grazzja mimnija l-mulej miegħek, imbirek inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missieru, lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti jomna li jisma t-talb tagħna, Ġesu li twelet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrinna dnubitna, ħlisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-irwieħ kollha speċjalment il dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Salve Reġina, snim għalik Sultana, tal-ħnina ħajja ħlewwa u tama tagħna. Snim għalik lilek ingħajtu għaliex aħna turufnati u li teva. Lilek nitniedu aħna li nibħu nolfqu f'dan il-wiet ta' dmu. Ejja mela avukata tagħna dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina. Ma dan it-turufnament il-Ġesu, frott imbierek tal-ġuf tiegħek, o ħanina, o pija, o ħelwa, o Verġini Marija. Amen. Għall-intenzjoni tal-Papa, missirna li inti fis-smewit jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema jekda fl-ard. Obżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna d-dubietna bħalma naħfru li minnu ħati għalina, u la ddaħħannix fit-tiġrib, iżdaħlisna mid-deni. Amen. Nim għalik Marija bil-grazzja mimnija l-mulej miegħek imbirek inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missieru, lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għall-irwieħ tal-Purgatorju, għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem, Id-dawl ta' dejjem jiddililhom. jistrieħu fis-snim. Amen. Mulej ħnina, Mulej ħnina. Kristu ħnina, Kristu ħnina. mulej ħnina, Mulej ħnina. Kristu ismana, Kristu smana. Kristu il-qatt talb tagħna, Kristu il-qattalb tagħna. Missier Eternalla, Enna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja, Enna lina. Spiritu qaddis Alla, Enna lina. Trinità qaddisa Alla wieħed, Enna lina. imqazza Marija, Itlob għalina. imqazza Omm Alla, Itlob għalina. imqazza xebba ta' xbejbiet, Itlob għalina. Om ta' Kristu, Itlob għalina. Om il-Knisja, Itlob għalina. Om tal-ħnina, Itlob għalina. Om tal-grazzja ta' Alla, Itlob għalina. Om u xebba, Itlob għalina. Om it-tama, Itlob għalina. Om li żjed safja, Itlob Om għalina. li żjed nadifa, Itlob għalina. Om bla teba, Itlob għalina. Om li tistħoq l-imħabba, Itlob għalina. Om tal-aġeb, Itlob għalina. Om tal-parir it-tajjeb, Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna, Itlob għalina. Om ta' min salvana, Itlob għalina. xebba kollu kaqal, Itlob għalina. xebba li tistħoq kull qima, Itlob għalina. xebba li tistħoq kull fuħrija, Itlob għalina. xebba kollok seta, Itlob għalina. xebba kollok ħnina, Itlob għalina. xebba dejjem marbuta ma' Alla, Itlob għalina. mera tal-qdusija, Itlob għalina. tron tal-irf, Itlob għalina. bidu tal-fertana, Itlob għalina. amara tal-Ispiritu Santu, Itlob għalina. amara ta' kull grazzja, Itlob għalina. amara ta' kull tieba, Itlob għalina. warda mistika, Itlob għalina. torri ta' David, Itlob għalina. torri ta' lavorju, Itlob għalina. dar ta' deb, Itlob għalina. arka ta' rab tal-ġdida, Itlob għalina. bib ta' sema, Itlob għalina. kewba ta' filodu, Itlob għalina. saħħa tal-morda, Itlob għalina. ken tal-midimbin, Itlob għalina. faraġġ tal-migranti, Itlob għalina. faraġġ tal-imniktin, Itlob għalina. għajnuna tal-insara, Itlob għalina. sultana tal-anġli, Itlob għalina. sultana tal-patriarki, Itlob għalina. sultana tal-profeti, Itlob għalina. sultana tal-apostli, Itlob għalina. sultana tal-martri, Itlob għalina. sultana tal-konfessuri, Itlob għalina. sultana tal-verġni, Itlob għalina. sultana tal-qaddisin kollha, Itlob għalina. sultana mnisla minn l-ewwel teba, Itlob għalina. sultana mtella s-sema, Itlob għalina. sultana tal-Rużarju mqaddis, Itlob għalina. sultana tal-familja, Itlob għalina. sultana tal-paċi, Itlob għalina. ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, Aħfrilna nitolbuk mulej. ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, Ismana nitolbuk mulej. ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, Enna lina. itlob għalina qaddisom Alla, Biex ikun jistħoqilna dak li wedna Kristu. nitolbu. Għati l-inna għaddejja tijak mulej Alla nitolbuk,
li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħu tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni, nkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lejna ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida, kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa, inti l-aqwa fost il-qtajja tas-sema. Itfa' bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba lil San Ġusepp, slim għalik ħarries tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek lill-Ibnu. Fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Ġuseppi, kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlalna l-grazzja, il-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Ġusepp, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turokku, Itlob għalina. San Pawl Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazju Falzon, Itlob għalina. Beata Deodata Pisani, Itlob għalina. intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. Nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbierek Alla, l-isem imqaddes tiegħu, imbierek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbierek l-isem ta' Ġesu, imbierek għall-qalb qaddisa tiegħu, imbierek id-dem għażiż tiegħu, imbierek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-Artal, imbierek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbierek għall-kbira Alla Marija Santissima, imbierek għall-imqazza u Immakulata Kunċizzjoni tagħha, imbierek it-tluħ glorjus tagħha fis-sema, imbierek l-isem ta' Marija Verġni u imbierek San Ġusepp Arus kastissimu tagħha, imbierek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.
It-talba tar-Rużarju twassalna fit-tmiem dan il-mument ta' talb immexxi minn Dunant Fitzpatrick. Infakkarkom li nhar is-Sibt li ġej, 8 ta' Mejju, il-Knisja f'Malta se jkollha 4 saċerdoti ġodda. Il-Qudiesa tal-Ordinazzjoni Saċerdotali immexxija mill-Arċisqof Charles Scicluna se tixxandar fid-9:09 ta' filgħodu fuq TVM2, knisja.mt u newsbook.com.mt. Matul din il-ġimgħa inżommu lil dawn l-4 djakni fit-talb tagħna. Grazzi u nsellmilkom.